Bis-saħħa tiegħek ġbarna is-somma ta' 887,450 ifisser 1,428,680 euro illi nġabru f'donazzjonijiet fiż-żewġ kampanji ta' ġbir li għamilna matul din il-kampanja elettorali. Din kienet is-somma finali miġbura waqt il-maratona ġbir ta' fondi li organizza l-Partit Nazzjonalista bit-tema Miegħek għal Malta. Maratona li saret bilan li tkompli tissaħħ il-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista sabiex il-messaġġ pożittiv u l-proposti tal-partit ikomplu jaslu għand kulħadd ħalli pajjiżna ikollu l-bidla li tant hija meħtieġa. F'intervista li kellu waqt il-maratona, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li kien ta' sodisfazzjon li matul dawn l-4 ġimgħat tal-kampanja elettorali kellu l-okkażjoni jiltaqa' ma' diversi persuni minn kull qasam tas-soċjetà. Bernard Grech ringrazzja lil ħaddiema kollha ta' Media Link Communications kif ukoll in-numru kbir ta' voluntiera li mingħajr il-ħidma tagħhom din il-kampanja elettorali ma kienx tkun waħda ta' suċċess. Huwa qal li permezz ta' dawn in-nies kollha u l-voluntiera l-Partit Nazzjonalista seta' jkompli jwassal il-viżjoni li għandu għal pajjiżna. Min-naħa tagħha Mary Grech qalet li l-politika qiegħda hemm biex ittejjeb il-ħajja tan-nies u kien għalhekk li u Bernard Grech ħassew li għandhom jagħmlu l-almu kollu tagħhom sabiex jagħtu tama ġdida lil dan il-pajjiż. Matul il-maratona wieħed seta' jsegwi numru ta' intervisti varji mal-kandidati tal-Partit Nazzjonalista, dan apparti interventi mis-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino u mill-Viċi Kapijiet David Agius u Robert Arrigo. Spikkat ukoll il-merħba li ngħatat lill-personalità televiżiva Luis Tedesco illi wasset il-messaġġ tagħha. Nhar is-Sibt immorru biħġarna, nivvutaw għal pajjiżna u nivvutaw għal Partit Nazzjonalista. Fost donazzjonijiet kien hemm bosta li kontribwew għal proġett tal-Maduma, inkluż numru kbir ta' donazzjonijiet miġbura mill-membri ta' Club 101.